Bandli kulurit mimli b'diversi affarijiet sabiex it-tfal jieħdu pjaċir flimkien ma' sħabhom. Din hija l-atmosfera jekk wieħed imur f'ġin il-paċi fil-Gargur hekk kif il-ġimgħa filgħodu ġie inawgurat bandli wara snin ta' rinnovazzjoni. F'kummenti ma' Net News is-Sindku tal-Gargur Helen Gawċi sostniet tinsab kuntenta ħafna bir-riżultat ta' dan il-proġett. Proġett li joffri spazju miftuħ għat-tfal. Helen Gawċi qalet li l-prijorità tal-Kunsill u li jkunu sostenibbli kemm jista' jkun fil-waqt li jkun hawn aktar spazji rikreattivi għal kulħadd. Sirna nafu b'din l-importanza kbira li għandu kemm ilu magħluq biex ovvjament stajna naqilgħu kollox u nagħmlu kollox mill-ġdid għax kulħadd jibatilna fuq Facebook iċemplu għax it-tfal iħobbu jġibuhom ħafna hawnhekk biex jirrikreaw ruhom. U infatti jiena dak kien l-iskop tiegħi tal-kunsilliera ta' miegħi illi imbidlu kull ma kienaw għax l-affarijiet li kienaw kien ilhom u bl-elementi naturali kollox jispiċċa ovvjament biż-żmien, so għamilna kollox iżgħet safety, iżgħet sabiħ u iżgħet attrajenti għat-tfal. Dan il-band li jagħmel diversi snin magħluq wara li ġarrab ħsarat kaġun tal-elementi naturali, tant li ma kienx għadu sigur għat-tfal.